Jien tlajt fuq, għalax bħala missier, u anke jien kont jiena il-mara tiegħi u waħda. Tlajna fuq, però il-pulizija u kellna mmorru aħna f'kamra, għandhom kamra ta' tfal. Għadna hemmhekk, ma ħallewniex nersqu lejn ix-xena. Għalhom li għadhom ħajjin. Ġifieri, għad-idea, kan mara t-tifla, l-raġel tagħha għadu ħaj. Tgħidli kif inhu, qalt li mrari daqsxejn kif inhu. Għattilha ma nistax għax temmi l-pulizija jagħmlu xogħolhom hu. Mbagħad kellhom bżonn tarbija, kellhom bżonn xi ħalib, tinġibhom mill-kamra l-pulizija bil-forsi timux imkien viċin dem biex inġib ħalib għat-trabi u natom kellimu. U meta għaddejt kell sajtna rom dawn id-dim mal-art hemmhekk fadira dem u waqaft u kien realizzajt jiena li dan biex jieħdu nifs. Tista' timmaġina jiena kif rġajt lura ġol-kamra, għalti kif inhu t-tifla, kif inhu dan kien. Għattilha imweġġa, għattilha ħafna dmija, ma sax ngħidilha point blanku. Kif qamet żewġ skiken f'idejh raħal, mhux sikkina waħda, żewġ skiken f'idejh. U taraħ jissielet mar-raġel l-artiklu ġabu kollu fals u jiddispeċini ngħid li klima ridikolaġni ta' gazzetta li tassumi u titfa' mistoqsijiet u titfa' deliet koroħ għattieħor li jgħidu li jiena wasalt qabel il-pulizija fuq il-post tax-xogħol, fuq il-post tad-delitt li mhux minnu. Jien pulizija kif ġejt kien hemm ruxmata pulizija u jgħidu satat imbabsa il-xena ara fiex ġurnalist jasal biex jgħidan id-diskors f'perjodu fejn għaddejjin minn din it-trauma. Il-pjanta mhijiex korretta. Kif għamlu kif urew kif ġara l-każ assolutament mhux minnu. Nipprova nkun slava. Ma anke biex norqdu bil-lejn li narqu x-shutters kollha, issakkar kull bib għaliex tibda fil-fatt għall-funeral ukoll qalt li laqqas tabda tfal ma l-ebda ma ħadd tiġi ġibhom il-funeral tarhom qudiemha. Qalu li bloba minnhom li titla fuq il-bejt, ġifieri titla fuq il-bejt jaqbiż il-bjut, u mbagħad jixxabbat, jiddendel, jrid kollu żewġ skiken f'idejh, u mbagħad inserta fil-oven tal-YouTube jkollok Falcon Punch, ġifieri li hemmhekk jismu Falcon, ikun bini floli, nista' nimmaġina Nikola ġera minn xi għaddejja, għaliex it-tifel tagħha, rabbietu però ġifieri nagħti l-kondoljenza lilha wkoll. Kemm it-tifla tiegħi u kemm il-om dan kien qalu li huma lesti biex jaħfrulu dan għaliex ma assolutament ma kienx jaf x'inhu jagħmel.